Llum għal darba oħra kellna nerġa' nitlu il-qorti din id-darba biex nippreżentaw kawż oħra fuq il-każ ta' l-Kunsill Lokali ta' San Pawl il-Baħar. Dan għamilnieh l-ewwel qabel kollox biex niddefendu l-interessi tal-poplu tar-residenti ta' San Pawl il-Baħar stess, illi fl-aħħar elezzjoni eleġġew ir-rappreżentanti tagħhom u taw maġġoranza ċara lill-Partit Nazzjonalista li ma' maġġoranza il-Partit Laburista qed jipprova jaħtafa bideh billi anki jimmiżinterpreta fl-opinjoni tagħna il-liġi u t-tieni kellna nitlu għaliex ma kellniex triq oħra ħlief illi nassuguraw illi l-ġustizzja sseħħ u sseħħ kif għandha sseħħ. Aħna baqgħna fiduċja fil-qrati u allura ġejna wkoll għall-ġudizzju tal-qrati. Ovvjament f'San Pawl il-Baħar kien każ li kien hemm tfixkil f'dawn l-aħħar snin biex ngħidu hekk u allura il-Kunsill Lokali li kien elett b'mod demokratiku u ta' maġġoranza wkoll sħiħa b'saħħitha l-Partit Nazzjonalista ma tħallitx taħdem fl-interess tar-residenti tal-komunità kollha ta' San Pawl il-Baħar. U allura aħna derilna li kellna nissalvagwardjaw l-interessi l-ewwel qabel kollox tar-residenti ta' San Pawl il-Baħar. Naturalment, kif diġà mħabbar iktar kmieni, il-qorti kienet laqat mandat inibizzjoni fejn ordinat li kemm lis-segretarju eżekuttiv tal-Kunsill Lokali kif ukoll id-direttur tal-Dipartiment tal-Gvern Lokali sabiex ma jagħmilx dak li kien beħsibu jagħmel. U naturalment il-liġi teżiġi li wieħed mhux biżżejjed li jagħmel il-mandat ikun qed jagħmel il-kawża fil-mertu u naturalment issa bdejna l-kawża fil-mertu sabiex nitolbu lill-qorti tagħti sentenza fis-sens li tordna li sija lid-direttur kif ukoll is-segretarju eżekuttiv biex tordnalu jagħmel dak li suppost għandu jagħmel u ssir l-elezzjoni kif suppost skont il-liġi termini tal-liġi li tirregola l-Kunsillu Lokali. Naturalment issa labdiet il-kawża jibdew jinstemaw il-provi u l-qudiem meta il-kawża timmatura ikun hemm is-sentenza.